Is-sena d-dieħla l-festi ta' San Paolo San Giuseppe mhux se jkunu ċċelebrati fil-ġurnata tagħhom, għalkemm il-jiem tal-10 ta' Frar u s-17 ta' Marzu xorta waħda jibqgħu festi pubbliċi. Però l-10 ta' Frar jum in-nawfraġġju ta' San Pawl huwa wkoll ras ir-Randan. Skont il-liġijiet kanoniċi dakinhar ma jistgħux jiġu ċċelebrati festi oħra. Għalhekk il-Beltin ħasbu biex is-sena d-dieħla jiċċelebraw il-festa titolari tagħhom fl-aħħar ta' Jannar. Di se tkun l-ewwel sena sa mill-1937 li ras ir-Randan ser jaħbad nhar l-10 ta' Frar, għalkemm il-festa ta' San Pawl ġieli ċċaqalqet minħabba l-Karnival. Fest oħra li se tkun qed tara tibdil fid-data hija dik ta' San Giuseppe iċċelebrata fir-Rabat, hekk kif il-ġurnata tas-17 ta' Marzu tas-sena d-dieħla ser taħbad propju fil-ġimgħa mqazza. Din il-festa se tiġi ċċelebrata nhar 17 ta' April, kif jgħidilna Adrian Zara mill-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe fir-Rabat. Din hija data mhux naslu aħna, din hija miż-żmien il-qedem li kull meta ħabtet il-festa tal-Eid viċin il-festa ta' San Giuseppe, il-Fratellanza dejjem resqet il-festa r-rabaħat tal-Eid. U ma tleġimat wara l-Eid. Meta jiġri hekk kif isser iżjed xogħol għall-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe, dan hekk kif temm ta' ġimagħtejn trid tiżżar mal-Knisja mill-armar tal-ġimgħa l-kbira u tintrama l-festa. Meta jkollek festa popolari, ħatibqa' festa popolari tista' ssir meta ssir. Avolja forsi l-ħeġġa tagħna tonqos naqgħu daqsxejn għax aħna 19 ta' Marzu għalina jfisser ħafna. Ma din is-sena mhux nagħmel xorta rridu nibqgħu naħdmu għall-festa, xorta rridu nagħmlu l-almu tagħna, anzi aktar mis-soltu biex in-nies jinstama' l-leħen tagħna li l-festa mhux ħassir fil-19 ta' Marzu. Għax dan kulħadd jaf li 19 ta' Marzu hija l-festa tar-Rabat.